Wara ftit aktar minn ġimgħa f'Malta, telqu lejn Franza l-ewwel 51 immigranti irregolari li ddaħlu f'pajjiżna abbord il-vapur MV Lifeline. Dan wara qbil bejn 9 pajjiżi li aċċettaw li jaqsmu bejniethom il-234 immigrant abbord il-bastiment. L-immigranti ħallew Malta kmieni dalgħodu fuq l-ajruplan tal-Air Malta, wara li fl-aħħar jiem tlestew il-proċeduri kollha mill-awtoritajiet tal-immigrazzjoni Franċiżi. L-ambaxxatriċi Franċiża għal Malta Beatrice Lefrappedu Helen fissret it-tluq ta' dawn l-immigranti bħala wieħed ta' eżempju ta' tmexxija tal-Prim Ministru Joseph Muscat kif ukoll tal-President Franċiż Emmanuel Macron li rnexxilhom jilħqu soluzzjoni umana. You are faced with a very exceptional issue like the lifeline with human beings being at stake. You need leaders to really say Europe must move forward and find a very operational, humane solution. And this is a kind of solution we have to find in Europe. Solidarity, burden sharing. Fuq Twitter il-Prim Ministru Joseph Muscat fisser dan il-ftehim bħala wieħed li jixħet ir-responsabilità ta' dawn il-pajjiżi fit-tqassim tal-immigranti. Intant, matul il-jum komplet tinstema l-kompilazzjoni tax-xhieda tal-kaptan tal-MV Lifeline Klaus Peter Reich, fejn spikkat l-aktar ix-xhieda tal-Kolonel Clinton O'Neill li huwa l-kap tal-operazzjoni fih dan il-Forzi Armati ta' Malta. Huwa semma kif minkejja il-kaptan ingħata diversi istruzzjonijiet biex jikkomunika maċ-ċentru ta' salvataġġ Libjan, baqa' jwebbes rasu tant li jagħmel tentattiv biex jidħol f'Malta, madankollu twaqqaf mill-awtoritajiet malli kien 12 mil nawtiku il-bogħod. Il-Kolonel O'Neill semma kif minkejja li l-MV Lifeline ġie mwissi sabiex ma jirsaqx aktar minn 24 mil nawtiku l-bogħod mill-kosta Maltija, ataw it-telefon lill-awtoritajiet Maltin u għalhekk kemm huma kif ukoll iċ-ċentru ta' salvataġġ f'Ruma b'ton ta' ċanfira ordnaw lill-vapur sabiex isalpa mingħajr bandiera. Ir-Reġistratur Ġenerali tal-Bastimenti Merkantili fih dan Transport Malta Ivan Samut xiet li l-bastiment mhu rreġistrat imkien, għalli għalhekk ma setax isalpa fl-ibħra internazzjonali. Is-Sur Samut semma kif il-vapur huwa reġistrat biss għad-divertiment. Intant, it-tema tal-immigrazzjoni ser tiġi diskussa waqt il-programm ta' ġrajiet kurrenti coverage li ser jixxandar l-ħabta ta' 8 u 9 u 5.